L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch poġġiet lil Malta flimkien mal-Lussemburgu, il-Belġju u Slovenja bħala pajjiżi li se jħabbtu wiċċhom ma' impatt qawwi ħafna għal dik li hija l-ispiża relatata ma' żieda fin-numru ta' nies fl-età tal-pensjoni. Fitch tgħid li jekk pajjiżi bħal Malta mhux se jdaħħlu riformi biex iżidu l-produttività tagħhom u biex tiżdied il-parteċipazzjoni fid-dinja tax-xogħol, se jaraw l-ekonomija tagħhom jiċkienu u jkollhom ħabtu wiċċhom ma' problemi fil-finanzi tagħhom. L-istess aġenzija żżid li jekk dawn il-pajjiżi mhuma se jagħmlu xejn dwar din il-kwistjoni, se jaraw id-dejn tagħhom ikompli jikber u qed bassar il-12 snin li ġejjin tirrevedi l-isfel l-opinjoni tagħha dwar l-ekonomija tagħhom. Fil-jiem li għaddew, Aġenzija Internazzjonali oħra, Standard & Poor's, ukoll tkellmet dwar l-ħtieġa li tiżdied il-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol f'pajjiżna waqt li esprimiet tħassib tagħha dwar iż-żieda fid-dejn ta' pajjiżna.